Fid-dawl tal-konkurrenza b'saħħitha li kellha l-iskema ta' €1000 fis-sena għal 10 snin għal first time buyers, kien deċiż li din l-iskema għal min xtara l-ewwel proprjetà tiegħu is-sena l-oħra tkun estiża sal-aħħar ta' Settembru. Din l-estensjoni se tagħti ċans biex first time buyers oħra li xtraw il-proprjetà is-sena l-oħra u ma applikawx jagħmlu dan u jgawdu minn din l-iskema wkoll. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli immexxi mill-Ministru Rodrigue Galdès. Dan wara li fl-aħħar ġimgħat il-Ministru Galdès ħabbar li aktar minn 2700 first time buyer li xtraw proprjetà is-sena l-oħra irċivew l-ewwel pagament ta' €1000. Dan ifisser li għal dawk li saru sidin ta' darhom għall-ewwel darba is-sena l-oħra, il-Gvern fuq medda ta' xahar snin se jkun investa aktar minn €27 miljun. Il-prinċipju ta' din l-iskema li kienet wiegħda ewlenija tal-Manifest Malta flimkien u li twettqet fl-ewwel ftit xhur ta' din il-leġislatura huwa li tippremja l-bżulija u s-servi ta' spalla għal dawk li jixtru il-proprjetà l-ewwel darba. Fl-istess ħin din l-iskema tikkumplementa oħra li introduċa Gvern Laburista li qed jagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies.